Il-kalkolu illi għamilna aħna u illi bejn wieħed u ieħor dal-gvern minħabba il-power station tal-Electrogas ser ikun qiegħed iħallas aktar milli għandu bżonn għall-istess ammont ta' elettriku mal-100 miljun fis-sena għal xejn. U bat jiena ngħid mela mhux tab xejn ma raħsuhomx il-kontijiet issa. Jiena ngħid mela mhux tab xejn fetħu kumpanija sigrita fil-Panama. Gvern ġdid nazzjonalista jixtri l-elettriku minn fejn l-aktar illi jkun irħis. U jekk l-aktar li jkun irħis ikun mill-interconnector, allura nixtruh mill-interconnector u ma natux każ il-kuntratt korrott illi jagħmlu mal-Electrogas. Mela l-ewwel bnew il-power station. Mbagħad ġabu tanker tal-gas daqs dinja. Mbagħad ser jaraw jekk hux ser jagħtuha permess biex taħdem jew le, intom tafux qed tagħmlu jew le. Tħallix li minn taħt idejk jgħaddi proċess li jkun fażull. Tħallix illi proċess li jkun suppost ikun serju jispiċċa jkun proċess farsa, proċess ta' parsi. Tħallix li inti tintuża biex jingħata permess meta forsi hemm raġuni li ma jingħatax permess. U rrid inserraħ ukoll ras lir-residenti ta' Marsa Xlokk u Birzebbuġa tan-naħa t'isfel ta' Malta ma jiena ngħid tal-poplu Malti u Awċi illi la darba ma sabux f'Joseph Muscat lil min jiddefendihom ser isibu lilna it-tarka tagħhom. Għandhom il-wiċċ jgħidu illi ppubblikaw il-kuntratti tal-privatizzazzjoni tal-isptarijiet u mbagħad għandek l-iktar paġni importanti tal-kuntratti illi tiftaħhom u minflok tarhom mimlijin tara paġna vojta. Ma jafux, jistħu, tilfu kull sens ta' mistħija. Mela fit-30 ta' Novembru jiffirmaw kuntratt biex jipprivatizzaw 3 sptarijiet ewlenin. Jumejn wara jagħtu l-go-ahead biex jiftħu kont biex fih ipoġġu 1 miljun fis-sena. Ma jafux jistħu. Iva hemm politiċi illi tista' tafda fuqhom. Iva hemm politiċi illi lesti jaħdmu biex jirbħu il-fiduċja tiegħek. Iva hemm politiċi illi lesti jaħdmu mhux għall-interess tagħhom, imma għall-interess tiegħek. U dawk il-politiċi huma il-politiċi fil-Partit Nazzjonalista.